Sa mill-bidu li l-Gvern nieda l-miżuri biex jgħin lill-intrapriżi jkunu kemm jista' jkun sostnuti tul il-pandemija COVID-19, is-settur tal-arti u l-kultura ma ntesiex u kien fuq quddiem-nett biex jibbenefika. Fi kliem il-professjonist fil-qasam kulturali Toni Attard, il-Gvern għaraf li dan is-settur kruċjali se jaqaf kompletament minkejja li ħaddem 12,000 persuna u jkopri ftit inqas minn 8% tal-ekonomija lokali. Intrapriżi pubbliċi li jaħdmu fil-qasam issa se jkomplu jgawdu mill-inċentivi tal-Gvern, iżda dan ma jfissirx li s-settur se jerġa' jibda jopera b'mod normali. Irridu narfu l-fatt li mhuwiex business as usual għal settur tal-arti, speċjalment tal-arti performattiva. Tajjeb ngħidu illi jekk illum il-ġurnata jinfetaħ dan it-teatru li qegħdin fih, bħalissa 25% biss tas-siġġijiet jistgħu jintużaw u allura mhux se jkun hemm ħajkun diffiċli ħafna biex issir titella produzzjoni tkun li tkun biex tagħmilha finanzjarjament vijabbli speċjalment għal producers privati. Ma dan l-istazzjon Attard spjega x'jista' jsir biex produtturi privati ikollhom inċentiv biex jerġgħu jibdew joperaw. Importanti li jingħata messaġġ ċar tajjeb ċar ħafna illi it-teatri huma miftuħin. U dan ifisser illi biex jinfetħu jrid ikun hemm produzzjonijiet li jimxu mar-regolamenti u linji gwida illi hemm u allura dawn huma setturi teatri pubbliċi li jridu jagħtu dan il-messaġġ l-ewwel nett. U anke biex huma wkoll jinċentivaw producers oħrajn biex jibdew ilestu x-xogħol. Semma wkoll inċentivi fiskali għal nuqqas ta' bejħ li bil-fors se jkun hemm. U dan huwa importanti ħafna għaliex mingħajr dan l-inċentiv l-ebda producer mhux se jikkunsidra jipproduċi xi ħaġa ta' skala medja, anka skala żgħira, aħseb wara fuq skala ikbar fix-xhur li ġejjin. Jekk jagħmel hekk, bil-fors se jkollu bżonn xi għajnuna finanzjarja biex jagħmel dan. Fi kliem Attard, iż-żmien tal-pandemija serva biex il-professjonisti fis-settur jitkellmu flimkien biex finalment l-entitajiet pubbliċi fosthom il-Gvern ikollu ma' min jiddiskuti l-futur tas-settur b'mod tanġibbli. B'hekk jibdew jinħolqu entitajiet u organizzazzjonijiet immexxija mill-artisti li jwasslu l-ħsibijiet tal-qasam għand il-Gvern. Dan mhux każ li il-Gvern joħloq l-arti u l-kultura, dan huwa każ fejn il-Gvern jaħdem mas-settur privat biex l-arti u l-kultura, l-ekoloġija sħiħa ta' dan is-settur tkun tiżviluppa u tagħti kontribuzzjoni lis-soċjetà tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.